Matul dawn l-aħħar ġimgħat l-ordnijiet normali għal swabs mit-teatri tal-operazzjonijiet fl-Isptar Mater Dei ma kinux qed jingħataw, bil-konsegwenza li f'dawn il-jiem is-supply ta' dawn is-swabs ta' kull daqs niżlet sew. U hemm il-biża' li l-kunsinja batuta li fadal tispiċċa u jkollhom jitħassru l-operazzjonijiet. Mari Luis Colero Preca qalet li hemm ħafna diċerija għaddejjin fosthom li d-Dipartiment tas-Saħħa waqa' lura fil-ħlasijiet lil min jissupplixxi dawn l-swabs li huma essenzjali waqt l-operazzjonijiet u issa ma jridx jissupplixxi aktar swabs bid-dejn. Qed jintqal ukoll li l-ordnijiet min naħa tad-Dipartiment tas-Saħħa għal dawn l-swabs ma sarux fil-ħin u li l-Ministeru tas-Saħħa qed jagħmel arranġamenti biex jinġibu xi ftit minn dawn l-swabs mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Colero Preca saħqet li l-Ministeru tas-Saħħa għandu jgħid x'qed jiġri aktar u aktar meta ftit tal-ġimgħat ilu l-istess Ministeru ftaħar illi sab iktar minn 7 miljun euro żejda fil-vot tiegħu u qal li għaddihom lill-Ministeru tal-Finanzi. Il-Ministeru tas-Saħħa għandu jgħid kif swabs għall operazzjonijiet fl-Isptar Mater Dei m'hemmx iżda fl-istess ħin intefqu 10,000 euro f'xahrejn fi fjuri u fi platti tal-fidda għal kostitwenti tal-Ministru Joe Cassar u kif l-istess Ministru Joe Cassar ma sabx problema li jintefqu 30,000 euro f'safra waħda. Mari Luis Colero Preca saħqet illi huwa tal-mistħija kif Gonzi PN irvina s-sens ta' prioritajiet meta qed iqanċaġ fuq il-bżonnijiet ta' dawk l-aktar vulnerabbli.